Ix-xahar ta' frar huwa x-xahar li fih tiżdied il-kuxjenza dwar il-mart rari. Xi ħaġa li din is-sena ħadet kuntest aktar importanti mis-soltu kif id-dinja kollha qed tiġġieled kontra l-pandemija tal-COVID-19. Propju biex tkompli tiżdied il-kuxjenza u l-għarfien dwar dan it-tip ta' mart, it-telet attività quddiem il-Parlament Malti taħt il-patroċinju tal-Ispeaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia li matula tkellmu diversi esperti fil-qasam. Fosthom il-virologu Chris Barbara li spjegalna dwar l-importanza li nżommu quddiem għajnejna lil dawn il-persuni aktar u aktar f'dan iż-żmien ta' sfida. Fi żmien tal-pandemija sessib iktar diffikultà li dak li jkun huwa magħluq ġewwa, allura dijanjosi tista' ma ssirx, ċerti affarijiet tista' ma taqdihomx immedjatament. Allura importanti lil daw in-nies nibqgħu niftakru fihom kontinwament għax irridu nkunu spalla għalihom. Min-naħa ta' mediċina, l-istudenti tal-mediċina, avolja hija xi kondizzjoni rari, però t-tobba meta jilħqu jridu jkunu jafu biha u jaslu għad-dijanjosi. Meta mbagħad isir id-dijanjosi jridu naraw xi trattament ħantuhom, x'faċilitajiet hemm. U għalhekk hemm l-Alleanza Nazzjonali għal Mart Rari biex dik l-ispalla daw se jgħinuna biex jistgħu jgħinu l daw il-nies li għandhom dil kondizzjoni biex jgħixu għan-normalità ta' kuljum. Preżenti wkoll għal din l-attività kien hemm Joseph Borch, professur mid-Dipartiment tal-Bioloġija fl-Università ta' Malta, li saħaq dwar l-importanza tar-riċerka fil-qasam tal-mart rari. Permezz tar-riċerka nagħmlu mill-inqas żewġ affarijiet. On the one hand nifhmu iktar u aħjar it-tip ta' mart kif inhu, kif jiżviluppa u x'jista' jsir biex itejbu il-fejqan u kif tgħid id-daily skills tagħhom. U mill-aspett li ieħor nagħmlu riċerka biex noħolqu jew niskopru mediċini ġodda, kura li tista' tfejjaq il dak li jkun biex saħansitra ma jkomplix ibati għal żmien twil b'dak it-tip ta' komplikazzjonijiet. Minkejja li r-Reġistru Nazzjonali dwar il-mart rari f'pajjiżna fih madwar 4,000 pazjent u stmat li fil-verità f'pajjiżna hawn ma' 27,000 persuna li jbatu minn kundizzjonijiet rari.